Il-Korp tal-Pulizija permezz tal-Kummissarju Angelo Gafa inawgura sistema innovattiva li se tintuża fil-Korp waqt taħriġ fuq każi ta' vjolenza domestika. F'konferenza tal-aħbarijiet il-membri tal-medja kienu murija din is-sistema fuq pjattaforma virtwali u 3D li l-membri tal-Korp se jkunu qed isegwu bħala parti mit-taħriġ tagħhom. Is-sistema li se tintuża hawn Malta hija waħda simili għal dik użata fl-Olanda fejn il-pulizija huma imħarġa permezz ta' teknoloġija avvanzata. Tan sabiex il-pulizija jara u jħoss dak li qed jgħaddu minnu tfal u persuni f'każi ta' vjolenza domestika. Hawn Malta se tkun iffurmata unit għal tal-apposta bl-isem ta' Gender Based and Domestic Violence Unit li se tispeċjalizza fuq każijiet bħal dawn. Tabbar ukoll li sal-aħħar ta' din is-sena l-Pulizija ta' Malta se jkollhom fuqhom body cameras għal meta jkunu xogħol fuq barra. Angelo Gafa spjega li meta imqabbel mas-sena li għaddiet din is-sena ra żieda ta' 15% fil-każi rapportati ta' vjolenza domestika fejn sissa fl-2020 kienu rrappurtati 618 il-każ. Il-Pulizija ħeġġet biex il-vittmi ta' vjolenza domestika jibqgħu jersqu l-qudiem u jirrapportaw dawn ir-reati.